L-għodwa tajba, illum il-ġimgħa 4 ta' frar, nilqakom għal din il-quddisa u t-talba tar-Rużarju illum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxin b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Bħalma jingħażel il-grass mis-sagrifiċċju ta' slim, hekk ukoll intgħażel David minn ulied Iżrael. Kien jilgħab bl-iljuni bħalli kieku gidien u bl-orsijiet bħalli kieku ħrief mill-merħla. F'żogħżitu ma qatilx ġgant u neħħa qajb minn fuq il-poplu meta rafa' idu bċaka fl-isbandola u tafa' fl-art il-gburija ta' Gulija. Għax sejjaħ lill-mulej lill-loli u taħ is-saħħa tidu l-leminija biex joqtol bniedem ta' ħila għal ġlied, ħajolli l-qawwa tal-poplu tiegħu. Hekk tawh glorja għall-10,000 u faħruh huma u jbierku l-mulej meta tawh il-kuruna ta' glorja. Għax qeret l-edewwa ta' madwaru u ġib fix-xejn il-Filistin li kienu kontrih u farrak il-qawwa tagħhom sal-lum. F'kull ma għamel ratħajr lill-qaddis, lill-loli, bi kliem ta' glorja u għanna b'qalbu kollha u ħabb lil dak li għalmu. U qiegħed għajnejja quddiem l-altar biex iħollu leħenhom b'melodija ħelwa. Il-festi tagħhom il-ġmiel tagħhom u sebbaħhom għall-aħħar iż-żminijiet biex hekk jingħata t-tifħir lill-isem qaddis ta' Alla sa minn filgħodu jidwilana fit-tempju. Il-mulej neħħielu dnubietu u għallielu għal dejjem qawwietu u għamel miegħu patt ta' slaten u taħt tron ta' glorja f'Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajli l-Alla. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Drittajiet triq ta' Alla, safja il-kelma tal-mulej. Tarka huwa Alla għal kull min jistken fih. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħaj il-mulej imbierek u l-blata tiegħi. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi għalhekk infaħrek fost il-ġnus mulej u nanni it-tifħir ta' ismek. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu. Juri mħabtu mal-midluk tiegħu ma' David u nislu għal dejjem. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi.
Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien is-Sultan Erodi sema b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba fekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sema bih qal Ġwanni l-Battista li jinqtajtlu rasu u qam mill-mewt. Għax kien Erodi stess li bagħat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja martħuh Filippu billi kien iżżewwiġahu. Għax Ġwanni l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżżomma int il-mara taħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu qatt li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq snin u għamel ikra lill-kbarat tiegħu lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġwet l-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik imqar is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista wieġbitha dik. Malajr ġiet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu qaltlu rridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġibu rasu. Dak maru qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan ħadu l-ġisem tiegħu u tifnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Saret tobodu. Din hija il-kelma li smajna hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mark fuq Erodja li kienet miżżewġa lil Filippu ma mbagħad telqitu biex tmur magħhom ma' Erodi. Lilu l-Erodi Ġwanni l-Battista kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara taħuk. U minħabba fekk Erodja saret tobodu u bdiet taħseb bliema mod tista' teliminaħ. Bad wasal dan il-jum meta għalaq sninu Erodi u għamel din l-ikla u t-tifla tagħha żifnet quddiem Erodi u dan tgħid kemm ħagost qalilha nagħtik kull ma titlobni u dik mewwija minn omma talbet ras Ġwanni l-Battista. Ara fejn twassal il-mibeda. Dan qtil mill-iktar kiefer, brutali, terribli li jispiċċa wkoll b'dal-mod makabru ta' ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Kienet il-mibeda
li nawret il-qalb ta' Erodja u ġalita tasal biex titlob ras Ġwan il-Battista. Biex tuża l-binta, biex tuża l-binta ħalli tivvendika ruħha ta' minn din vendetta u toqtol lil Ġwan il-Battista. X'turina din il-ġraħja? L-ewwel nett, kemm kera l-mibeda fejn twassal il-mibeda. U għalhekk kemm importanti li aħna ma nħallux il-mibeda tbejjed f'qalbna, għax dejjem ħsara tagħmel. Anki jekk biss il-ħsibijiet li ġġib f'moħħna ma jħallunix fil-paċi. Il-mibeda tagħmel ħafna ħsara, u għalhekk kemm importanti li ma nħallux taħkimna tikkontrollana ħajjitna. X'turin iktar din il-ġrajja? Għal xiex kienet tobot daqshekk il-Ġwan il-Battista Erodja? Għax hu kien jgħid il-verità. Għax ma beżax jgħid il-verità. U Ġwan il-Battista jekk hemm żgur xi ħaġa li tispikka fih jippropju li hu dejjem jgħid il-verità b'mod ċar. Bniedem ta' karattru, bniedem ta' prinċipju, li Ġesu qal fuqu da mhux qasba tixejja mar-riħ, kien ċar u lest li ħallas ukoll il-prezz għal fedeltà tiegħu lejn il-missjoni li taħilmu lejh. U turina din kemm importanti wkoll anki fis-soċjetà tagħna li konna nies ta' karattru, ta' prinċipju, ta' fibra morali li quddiem dak li hu ħażin u mhix lesti li jgħalqu għajnejhom u jgħidu mhix qed nara biex il-ħażin jittrionfa. Il-ħażin jittrionfa meta min għandu responsabilità ma jerfaħħiex u jħalli l-ħażin għaddej. Ġwan il-Battista jurina kemm importanti li jkollna fis-soċjetà għax hekk tinbena fis-sod is-soċjetà nies ta' karattru, ta' prinċipju li lesti li jibatu għas-sewwa. X'turin iktar din il-ġrajja? Dal-karattri li jissemmew hawn, ġifieri Erodi u Erodja, mbagħad binta minħabba f'Erodja, ma kellhom ebda stima lejn il-ħajja umana, ma kienet tiswa xejn. Erodi kellu qalbu ta' ħarqu biex iżomm kelmtu, ma mhux biex jirrispetta il-ħajja ta' ħaddieħor. Bħal dak li qallu min qalilna biex inżommu kelmtna ma qalilniex ukoll la toqtolx. Kemm importanti li aħna jkollna dejjem stima u rispett lejn il-ħajja umana. Meta ngħidu hekk lejn il-ħajja umana dejjem f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn hemm diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Qatt ma naslu xi ħaġa hekk verament ikollna f'qalbna din ir-rispett u l-għoża lejn il-ħajja umana. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh l-ewwel nett għal dawk li huma fi żmienna vittmi ta' ħaddieħor, vittmi tal-mibeda ta' ħaddieħor minħabba il-ħidma tagħhom għas-sewwa u minħabba anki x-xhieda tal-fidi tagħhom. U nitolbu għalina biex aħna f'qalbna qatt ma jkollna il-mibeda li tikkontrollana ħajjitna, nelbu l-mibeda biex inkunu anki aħna nies ta' prinċipju, ta' karattru li naħdmu dejjem għas-sewwa u biex dejjem nożżu il-ħajja tagħna u tal-oħrajn.
Nisqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummu lej mal-Knisja tiegħek kejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna bħal San Ġwan il-Battista dejjem naħdmu għal dak li hu sewwa u nkunu lesti wkoll imbagħtu għas-sewwa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha, jiġifieri f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta għalihom u għal dawk kollha li b'xi mod qed jagħtuhom is-servizz neċessarju biex inti tgħinhom fil-qadi ta' responsabbiltajiet tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artan tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek qedna l-offerti tagħna fi ħnina tiegħek il-qaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tasmawit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola tasmawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddesalek nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirti tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema dak l-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulli jitqawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamme nitolbuk li bdillajnuna s-salvazzjoni tagħna, nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għall-ħarsien tas-saħħa u biex min jista' jieħu l-vaċċin u l-booster b'responsabbiltà lejhu lejn l-oħrajn. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. F'dan ir-Rożarju nitolbu biex qatt ma tbejjed f'qalbna il-mibeda. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. U ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u were l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarizza minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-batija meta Sinjor Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana ta' kitwini tarina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kolla wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan id-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott impierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberkinti fost in-nisan perek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina.
bla teba, itlob għalina, li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbi, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, henna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja tnien l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lil Alla għalina. U Alla nifdan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.